Fil-Libja inħelsu ż-żewġ uffiċjali tal-kumpanija Medavja illi kienu arrestati f'nofs Diċembru li għadda fit-Tripli. Id-direttur maniġerjali tal-Medavja Abdul Razak Zmirli u t-Technical General Manager Abdallah Tekna kienu ġew arrestati fit-18 ta' Diċembru fit-Tripli fuq akkużi illi waqt il-gwerra fil-Libja kienu taw sostenn lir-reġim ta' Gaddafi. Zmirli, illi għandu wkoll ċittadinanza Maltija, b'mod partikolari kien igawdi rispett kbir fost il-komunità Libjana f'Malta, minħabba li fi żmien il-kriżi Libjana ħadem biex il-Medavja baqgħet taħdem f'pajjiżna u ma keċċitx lill-ebda impjegat. Dan minn barra li kien strumentali biex tintbagħat l-għajnuna lill-popju Libjan. Zmirli u Dekna nħelsu l-4 wara nofsinhar fil-kapitali Libjana, milli jidher wara l-każ kontrihom twaqqa minħabba nuqqas ta' provi. Il-ħelsin tagħhom tħabbar mill-kumpanija Medavja fi stqarrija li fiha rringrazzjat lil dawk kollha li f'dawn il-ġranet esprimew solidarjetà f'dawn il-momenti diffiċli u anke lil dawk li taw kontribut għal ħelsin tagħhom. Dan l-istazzjon tkellem ma' Chief Financial Officer tal-kumpanija Medavja, Joe Formosa. Ninsabu kuntenti ħafna li din is-sitwazzjoni li bdiet fit-18 ta' Diċembru intemmet biċ il-ġid. Sirna nafu matul li għadda u nafu wkoll li ġew trattati b'mod tajjeb u qegħdin jinsabu f'saħħithom. Il-Gvern Malti li għandu sehem fil-kumpanija Medavja segwa kontinwament u mill-qrib l-iżviluppi kollha. Aħna għamilna kuntatti immedjatament mal-Gvern Malti kif eżatt sirna nafu din is-sitwazzjoni partikolari u kellna kooperazzjoni totali min-naħa tal-Ministry of Foreign Affairs u l-impjegati f'dik is-sezzjoni. Sissa mhux magħruf meta ż-żewġ dirigenti tal-Medavja se jirritornaw lura mill-Libja.